ma titallem qatt, dejjem bl-istorbju minn filodosa fil-għaxija. Ara ma najdlek, xta? Għax inkrax kraktu li triq kolla. Ara ma niġiġ għalli kax s-set il-xabbani. Fejjat! Mux għandi ijat. Imma nta fejjat? Ijat fejjat, zgura ħjar mill-ijat miak. Ora ma najdlek xja saħħala l-int! U għara mur mi għara bibi għabir mwadda blekbar mill-ilma. Mux li kien isibxin kien jħor u t-murtejx bandoħra. Fej biex ta' bbejna għum? Mama! Fej kont! Kem minn darbaret li kien biex ma t-nur maħat? Kien jgħat jilab wahdu fl-isqaq. Kien jgħat jidla mu musaħħal liħem wahdu. Daħaltu d-dar tijaj, xsiltu, libbistu u tajtu jiekol. Kellu ftit ġuħ mux ħazinux. Ma trix tinsinni għal inħalleh bil-ġuħu t-tifel tijaj? Le, mux qed ngħidlek hekk. Mela x'int tgħid? U dak xi ħwejjeġ huma? Fejn huma ħwejġu? Dawk tat-tifel tiegħi għandu l-istess seta' tiegħu. Tiegħu ħsiltomlu bħala sedim mixurin. Terġax, fimt? Terġax! Issa, nitla fuq inbiddu l-ħwejġu ħudhom lura ma ridhomx. Le, tista' żommhom. Għal fejn tgħid hekk int? Jaq qed tqażżu t-tifel tiegħi? U le, ma jixirqulu tant miskin. Xieċir uħlu, imxie! Ma konċet t-istanna l-grazzijux? Vince, l-lum qabat immur kellem il-ġow u għajdu biex toħorġu t-fitxu l-Rodrik. Issa jinfejħan qabat immur n-fitxu. Ma ġow jafa l-Marlin u jafa sew, allura jafa għandu jisiba. Hele, t-qabat nix ma ġow, mux wara l-argument tal-birax. Kollu sew, f'dak il-kas naqbat immur jint. U me laqbat immur jint. U għandi se tagħmel? Allura inti daqshekk ġifa tibża minnu? Għara jien ma nibżax minnu, la minnu u laqas minn ħadd. Kollha sew, dak li għandi ngħidlu naqbad immur u ngħidulu jien mela. Mhux inti tgħidulu mela mhur ngħidulu. U għandi x'ser tagħmel? Jiena ħammur l-assa tal-pulizija ħalli nitkellem ftit mal-ispettur u naħdem mit fit mal-pulizija biex nippruvaw insibu l-Rodriku. Daqs kemm huma kapaċi l-pulizija. Dek żball Helen. U intu qgħod attent rażal insinek quddiem il-pulizija, għax insinek se jġibek fl-inkwiet mal-ġustizzja. Allura nerse, seta ta' tablu l-ewwel ħaġa hija fl-operazzjoni. Intu kilopju. O minn ħassu ħossi, ux ma jinħossi. Le, xejn inti se tħoss, serraħ rasek. Mhux biex tindaħal f'xogħolok, imma ma' tabib konna ftemna biex il-karmelina jtwalopju li torqod fil-font u ma tara xejn. Hekk għandna miktub u hekk se nagħmlu. Ma baba twar ħajmumni, x'għajmumni. Nqajmuk ukoll Karmelina, issa strih. Ħani strih ftit, ħani strih ftit. Għandu sabħati għaj għana għodun għafis sodda. Madonna ħajja. Skur muslis għaxxej, nux. Le, sirra għara sekta għawnek kħedi fitej tajba. Jek ma jgħurta xħan għodna għara maħħan. Għallissa tista tuqos kem trid, imma mbagħad kif tmur fl-operating theater, tkun f'idejn it-tabib. Grazzi. Saf l-aħħar ħarġejt saftek. Każ diffiċli dan.
Najlek issew il-biża tiegħi huwa dak li ġej wara. Każ bħal dam mhuwiex rari, il-biża taħkem il kulħadd. Jalla kollox imur sew. Imma ġed tagħmel hawn Paul. Smajt li kont ġejja inti u rrid ninġi nilqak jien. Hawnhekk fejn qegħdin. Hawnhekk hawn biss il-kwiet u l-paċi. U inti hawn tgħix? Waħdek? Fsit il-bot minna unik. Kemila kontent li jeta unik. Vera sti kontent. Ma... Usti jak xoġa tenħossu. Emmissa u edha unijak, Paulina. Semmiġa. Unik mux posta u Karmelina. Għallin asmiġa għalissa. Le, Paul, mux sew. Ijina u rrit nqot. Mijak. Ma nafx. Mux jini l-bic. Un kellem għal jien. Jena għamlu jibba. Min jisint l-għam. Għajjiet. Nista d-dinja kattivi. Jitbu bija li li. Għax jena għamlu differenti. Għuna għakni ġurġati. Wissa. Issa u għazzata fitriq tana. U kellem imrat jena. U issa ma. Teċi taċxruħe, Karmelina, teċi taċxruħe. Ġara, dak li kellu jiġri. Issa, toċċin kwiet iktar. Ma jina u rrit noqot, minn issa marlura. Issa naraw, Karmelina, issa naraw. Ma issa, ejan gawdu ftit l-xurxin, eh? Minna frik ikun il-labu. Iwa nil-labu, ejan il-labu. Nil-labu! Noli, nil-labu noli! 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 Jiena nibda, jiena nibda. Issa nsibu s-sġġa. Ah, right. Emmek, mela, edi għad qot ma s-sġġa u bieċek id-dux u tħaris. Qot ma bieċek ma s-sġġa u għad qot sar 50. Sa 50 ħafna, mqar so 20. Sa 50 u taqbis. Ma nafx not sa 50. Sa 50, issa, ebda. Wien, t-nejn, t-lita, erba, sitta, seba. Kont nafna għad għamelek, għalbu mux l-istaba, kont nafna għad tħaris. Issa, għarġibda, u d-darba sa' 60 t-tot. Ej, jisa, ta' bis il-numri, ibda. Sa' 20. Ibda. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 11, 12, 14. 2, 3, kemm il-darba rbaħt li fin-noli l-lum? Għax jien ħaddam moħħi. Jien ħaddam moħħi. Nista' nirbaħ lek jien ta'. Żgur għandek xi ċans nini nini. Issa tara. Għaliex le? Għax għajjejt. Xa se nagħdu nagħmlu? Issa nkopru l-labu għada. Għada. Ma tidniex nibqgħux. Mhux ma rridekx imma għadu mhux iż-żmien. Tajtek għax ma tridniex hawn. Għandek il-ħadd ieħor. Ara xa ngħidlek, jekk norqot jew xi ħaġa, ara ma tmurx ma' ħadd. Fimtux, iqgħu. U hekk ikoll il-ġuħ. Is-support jien mhux l-ewwel darba li qajt bil-ġuħ. La, isbat fl-aħra ma nista' nilha. Le, tilab ma' ħadd m'hawnx jien mhux biżejjed. Itqad ma tilaħ miegħi. Għax jien ikollix nagħmel, ma jkollix noqgħod nilab. Mrura xi kollok x'tagħmel int li fl-isker u torqod. Inta li hija qed tgħid. U mhux vera minn fuq li ħadulek ħsiebu. U mnalla tax kellu bżonn norka dak it-tifa. Laqqas int stess ma raftu. Inġeb il-paroli llum għax ma rajdu rikx insarraf jiena. Uf ma toqgħod tiġġieled. U tibżax min issa niġġieled. Ej jimx il fuq. U isma' minn dak li qed ngħidlek. Ejja ħaffef għax qed narda kif telesirji l jien. Mrara, bil-kem taf titkellem bil-Malti jaħseb wara kam ħad tifhem it-telenovella bit-Taljan.